Matul din il-ġimgħa diversi bliet u rħula f'pajjiżna spiċċaw bla dawl, għal darba darbtejn tlieta. Fost dawn il-lokalità tar-Rabat fejn f'dawn il-ġranet il-komunità Pawlina qed tiċċelebra l-festa tal-patrun tagħha. Tuħta dawl li naturalment effettwa ċ-ċelebrazzjonijiet fir-Rabat hekk kif fost l-oħrajn, il-Marċ tal-ġimgħa ħareġ fidlam. Iżda l-festa mhux l-unika ħaġa li ġiet effettwata hekk kif dan il-qtuħ ħalla lil ħafna Maltin jonfħu bis-sħana mingħajr arja kundizzjonata jew fannijiet biex jitaffu xi ftit mill-longa u l-iskumdità li jġibu magħhom il-jiem ta' Lulju. Dan ukoll naturalment minn barra l-inkwiet ta' ħafna l-ikel li jkollhom maħżuna fil-friġiż u l-freezers u l-ħsara li jsofru ċertu appliances meta jkun hemm qtuħ ta' dan it-tip b'mod frekwenti. Wieħed kien jistenna li bil-power station il-ġdida tal-gas li skont Gvern Laburista kienet meħtieġa biex tlaħħaq mad-domanda fis-suq, dan it-tip ta' qtuħ ma jseħħx. Madankollu kif qed naraw dan mhux il-każ, hekk kif min spiċċa fil-Marċ fidlam u min spiċċa bla charge fil-mobile, bla ċans li mqar jorqod komdu fis-sħana tal-lejl sajf Malti mingħajr xejn ma jtaffi mit-temperaturi għoljin.